Grupp ta' attivisti mill-Laqda tas-Soċjetà Ċivili Repubblika wettqu azzjoni ta' protesta l fatt li segretarju parlamentari Rosien Cutajar għadha ma trix twarrab mill-grupp parlamentari filwaqt li l-Prim Ministru min-naħa tiegħu lanqas huma jrid jieħu azzjoni. Forsi, għodunna l-qamar ġemma. Forsi, Il-President ta' Repubblika Robert Aquilina stqar li dak li sirna nafu dwar Rosien Cutajar f'dawn l-aħħar ġimgħat u dak li ġara fil-qorti kriminali din il-ġimgħa huma intimament marbuta ma' xulxin, swaba tal-istess qarnita. Minkejja dak kollu li sirna nafu, Cutajar għada segretarju parlamentari, għada fil-kariga għax hekk trid hi, għada fil-kariga għax hekk irid il-Prim Ministru Robert Abela. Repubblika staqsiet il-Prim Ministru għaliex iqis bħala aċċettabbli li Cutajar daħlet eluf fi flus kontanti u ma ddikjarathom qatt. Staqsew ukoll kif jista' jkun li Abela mhux jara l-konflitt bejn ir-rwol pubbliku ta' Cutajar u d-dil segreti li kienet qed tagħmel Cutajar mal-akkużat bl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Nistaqsikom, rajtu tikka mistħija jew rimors fajnejn Rosien Cutajar għal dak li ħawdet bil-moħbi ma' Jorgen Fene? Intant Net News jista' jikkonferma illi matul il-jum saret laqa fil-magħluq bejn Robert Abela u Rosien Cutajar. Il-laqa saret fl-uffiċċju tal-Prim Ministru.